Lest li tingħata s-somma ta' 5,000 euro fis-sena għal 5 snin imma trid tneħħi l-liċenzja tiegħek? Din hi waħda mid-diversi miżuri u inċentivi li ġew imħabbra matul il-jum tas-Sibt li l-għan ewlieni tagħhom huwa li jimmitika t-traffiku filwaqt li anka itejjeb is-servizz pubbliku. Fost dawn il-miżuri hemm li wieħed ineħħi l-liċenzji u l-pjanċi tal-karozzi li għandu għal 5 snin. Hawnhekk jekk wieħed jagħmel dan huwa se jkun qed jingħata s-somma ta' 5,000 euro kull sena għal 5 snin li flimkien jammontaw għal 25,000 euro. Miżura oħra tirrigwardja żgħażagħ ta' 17-il sena li se jkunu jistgħu jsuqu scooter żgħar waqt li jingħataw is-somma ta' 1,500 euro kull sena għal 4 snin. Dan bil-kundizzjoni li ma jistgħux iġibu l-liċenzja tal-karozza sal-età ta' 21 sena. Dan fil-waqt li persuni ta' kull età li jneħħu l-liċenzja u l-vettura tagħhom biex minflok jużaw scooter se jkunu wkoll qed jingħataw is-somma ta' 1,500 euro kull sena għal 4 snin. Minn dawn l-inċentivi, wieħed jista' joħroġ wara sena bil-persuna ikun mistenni li jrott lura il-fondi ta' snin li kun baqa'. Miżura oħra tara inċentivi għal persuni li jixtru scooter. Dan fil-waqt li kikollok vettura li ilha tintuża għal aktar minn 10 snin u wieħed se jiskrappja, il-persuna se jkun qed jingħata is-somma ta' 1,000 euro. Ġi imħabbar ukoll li biex karozza tkun waħda klassika u tibbenefika mill-liċenzja irħas trid tkun aktar minn 35 sena. Dan fil-waqt li se jkunu qed isiru spezzjonijiet apposta biex ikun żgurat li dawn il-karozzi ikunu verament klassiċi. Fl-Università ta' Malta se jiżdied l-ispazju apposta għal persuni li jkunu qed jagħmlu carpooling. Il-miżuri mħabbra jaraw ukoll li pajjiżna ikollu ekonomija li taħdem 24 siegħa. F'dan ir-rigward intqal li diversi servizzi li jsiru fit-toroq ta' pajjiżna mhux se jsiru fil-peak hours, fl-aktar ħinijiet fejn it-toroq ikunu l-aktar ippakjati. Dawn is-servizzi jinkludu it-tindif tat-toroq, ir-ranġar ta' marki u tabelli fit-toroq u landscaping. Dwar il-ġbir ta' skart qed isiru diskussjonijiet biex dan jibda jinġabar fil-għaxija. Madankollu se jsir studju dwar il-vijabilità ekonomika u soċjali fis-servizz tal-cargo ferri bil-baħar minn postijiet differenti madwar il-pajjiż. Rigward parkeġġ ġew identifikati 4 żoni ġodda fejn se jkun hemm is-servizz ta' park and ride. Dawn l-4 żoni jinsabu f'Taqali, Raħal Ġdid, Bormla u Pembroke. Fl-istess waqt, Transport Malta se tibda proċess biex jiġu identifikati binjiet pubbliċi biex jintużaw bħala żoni ta' parkeġġ mill-pubbliku in ġenerali. Dan fil-waqt se tidħol politika nazzjonali dwar il-parkeġġi li tinkludi fiha iżjed spazji għal muturi, karozzi elettriċi kif ukoll scooters. Rigward it-trasport pubbliku ġew imħabbra diversi rotot li se jkunu emendati fil-waqt li anka se jiġu introdotti rotot ġodda. Fosthom dawk għal żoni industrijali u oħrajn li jmorru lejn l-Isptar Mater Dei, ir-Residenza San Vincenz de Paul, l-Università u Higher Secondary fost postijiet oħrajn. Se jsiru wkoll studju sabiex jiġu riveduti ir-rotot tal-linja ġenerali, dan anke fid-dawl li se jkun iffirmat kuntratt ġdid. Se tiġi konkluża wkoll l-Istrateġija Nazzjonali taċ-Ċikliżmu li anke se tkun qed twitti triq għall-ivvjaġġar permezz taċ-ċikliżmu